L-ex kap tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli akkuża li deputati mill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil li akkosta kollox ma jridux li l-Partit Nazzjonalista jimxi l-qudiem u fl-aħħar sentej ħlow l-enerġija tagħhom jagħtu l-gambetti u daqqit ta' sikkina. Portelli għal dan f'intervista li tal il-One News għal ħabta tas-sija ta' 3 ta' filgħodu wara li ħareġ mill-bini ta' Net Television. Illum il-Partit Nazzjonalista jinsab f'sitwazzjoni fejn hawn grupp ta' nies illi akkosta kollox ma jridux jipprova jimxi l-qudiem, sfortunatament. Dawn in-nies wasal iż-żmien illi jgħidu sma' jiena ma jistax ikun nibqa' sejrek illi jkollok grupp ta' nies illi akkosta kollox kuljum kif ktibt fl-ittra tiegħi jridu jtuk il-gambetti, jridu jaraw kif sejrin. Ituk id-daqqiet ta' sikina. Għal il-grupp parlamentari huwa maqsum fi 3 fazzjonijiet. Bl-iktar waħda li tagħmel ħsara tkun il-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. Il-grupp parlamentari naqsmu fi 3, għandek dawk li appoġġjaw il-kap, għandek dawk li akkosta kollox, ma jridux jappoġġjaw lill-kap, u mbagħad għandek grupp li forsi huwa l-ikbar grupp illi jsiblu nnifsu fin-nofs u jpoġġi lill-partit l-ewwel u qabel kollox. U sissa dak il-grupp għadu ma ġiex konvint illi għandu jitmexxa xi vot ta' sfiduċja fil-kap tal-partit. Qal li l-ebda deputati fil-fazzjoni ta' Busuttil ma ħaqhom ikunu fl-ebda partit politiku. Tikrem ċerti persuna ħarġu rabjat ħafna mill David Kaza Kerry l-akwalina Simon Busuttil. ċerta nies ma tistax ta' issemmilhom xi ħaġa partikolari għax jitilfu ir-raġuni. U din hi sitwazzjoni ma tistax tkun. Ma jistax ikun illi l-Partit Nazzjonalista jinħakem minn grupp żgħir ta' nies illi jidher illi kif tgħidilhom ċerta affarijiet jitilfu r-raġuni. Illum hekk rajt bajnejja jien. Kif issemmi xi ħaġa ta' kritika jitilfu r-raġuni. Imma wara l-laqgħa tal-lum fejn smajt u konfermajt dak illi ktibt fl-ittrajn lill-kap u smajtu b'widnejja u rajt ċerta movimenti ta' nies illi żgur ma jxirqilhomx ikunu fl-ebda partit fl-opinjoni tiegħi. U akkużhom li fil-laqgħat interni tal-partit jillikjaw dak li jkun qed jiġi diskuss. Ma jistax nibqgħu hekk jien u nara mbagħad min qiegħed bil-qeda ħdejja fl-istess eżekuttiv. Jien it-tfal tiegħi jibku għax ilhom ma jarawni u da ħdejja jew ftit pass il-bot minni jittekstja u jikxef x'qed ngħidu fl-eżekuttiv. Kif jista' jkun? Qal li dawn jaġixxu bħat-tfal fil-waqt li akkuża l-fazzjoni ta' Simon Busuttil b'kattiverja u qal li huma msieken. Jibqgħu jaħsbu li hija t-triq tagħhom illi hi l-aħjar u b'ċerta kattiverja ngħid jien dawn in-nies possibbli ma jindunawx illi ma jistgħux jaġixxu ta' tfal illi jaqbdu u jisparaw, jieħdu l-limelight, jieħdu pjaċir. Ma naqbilx magħhom imma msieken jibqgħu daw għas-sedja daw kulħadd jgħidilhom x'intom tagħmlu l-partit, x'intom tagħmlu ħalluh jaħdem il-kap. Pier Portelli għamel dawn l-akkużi għax lill-esponenti tal-fazzjoni ta' Busuttil jafhom sew. Dawn in-nies li llum ma jridux akkosta kollox jaċċettaw it-tmexxija ta' Adrian Delija. Jiena ħdimt magħhom fil-partit snin twal. Pier Portelli ddefenda lil kap nazzjonalista Adrian Delija u minkejja li wassal lil Partit Nazzjonalista l-ikbar żewġ telfiet elettorali jemmen li Delija m'għandux jirreżenja. Għalhekk il-kap mill-mod kif tkellem miegħi u mill-mod kif tkellem illum ukoll fl-eżekuttiv huwa riżolt illi jibqa' għaddej bil-mandat tiegħu, għandu mandat mingħand it-tesserati. Vot ta' fiduċja għandu jtolbu Dr. Delija biex forsi jalaq fid-din li xju jkun jista' jkompli bil-ħidma tiegħu. Jien naħseb Adrian Delija għandu l-fiduċja tat-tesserati. Tifilhom ma nafx talab vot. Le ma kien hemmx talbin ta' voti illum. Portelli qal il-fazzjoni ta' Simon Busuttil ridet ras xi ħadd u tom rasu. Riedu li xi ħadd joffri rasu, mhux qed ngħid li għalhekk ta' min xejn speċjali hawnhekk, imma issa suppost għandhom persuna inqas li kien tiddejjaqu. Mela issa ħanaraw jekk hux se jpoġġu bil-qiegħda mal-kap u ma tmexxija l-oħra u jaħdmu flimkien. Nispera li jaslu biex jagħmlu dan. Jekk iridu jiddikjaraw il-riżenja tiegħi bħala rebħa, be my guest, jieħdu pjaċir jiddikjaraw li din hija rebħa. Li t-leminija ta' Delija qal il-fazzjoni tal-ex kap iridu issa jaħdmu ma' Delija jew inkella jirriżenjaw. Ta' nies jekk forsi wara da Dr. Delija jeqgħeb hemmhekk u dal-grupp ta' nies forsi mhux ħajkomplu jagħmlu l-gambetti kif qed inti lill-Dr. Adrian Delija. X'ħatkun it-triq qudiem ġifieri dan nies x'ħajamlu għat 3 snin li ġejjin sal-elezzjoni ġenerali ġifieri ħajbqgħu hemmhekk huma ma nafx.
Jiena ma nafx x'iridu jagħmlu, ġifieri jistgħu jieħdu triq li ħadd jistgħu jieħdu ħafna toroq, però Taw jirreżenjaw dawn in-nies. jekk iridu, però Portelli ma jistax jifhem kif il-fazzjoni ta' Busuttil tgħid li ma tridx lil Delija kap, iżda mbagħad ma tgħidx lil min trid kap. imma ir-realtà tibqa' illi dawn ma jistgħux jibqgħu. Ma jimpurtomx mis-sitwazzjoni illi jinsab fiha l-partit li ma jistax javvanza l qudiem. Iridu joħolqu vacancy ta' leader mingħajr ma jafu x'iridu u min għandu jkun jersaq il-qudiem. Mela l-Partit Nazzjonalista jaffordja illi jerġa' jgħaddi 6 xhur oħra bis-sitwazzjoni kif inhi, kifek jogħġbok ħafna minn dawn in-nies daħlu huma dis-sitwazzjoni. Innota li kull tentattiv li sar biex il-Partit Nazzjonalista jingħaqad falla. Rridx nemmen x'kienet jiġri fi żmien il-kampanja għal-leadership, ma rridx nemmen x'ġara wara fl-immedjat, ma rridx nemmen x'ġara xhur wara, ma rridx nemmen x'ġara sena wara. Għax il-ħin kollu konna din nippruvaw il-ħin kollu nagħtu li tal-biberija. U kif tagħti li tal-biberija, ftit wara jikdmu ilek. Il-ħin kollu. Kemm jiflaħ bniedem. Pier Portelli fakkar li l-fazzjoni ta' Busuttil li fid-dar ċentrali daħlu lil Marlin u l-Godfrey Farrugia. Iżda dawn ma jridux jaċċettaw lil Delija li ġie elett b'mod demokratiku mit-tesserati tal-partit. Aħna u hekk daħħalna lil-Godfrey Farrugia ta' l-Marlin Farrugia u ċabċabnilhom ta'. Issa u min ma jridx jaċċetta lil kap mażul mit-tesserati minn dawk in-nies kollha, ma da mhux ġen. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.